Eżi sinjuri, grazzi tal-naqtu magħna lejla għal dan il-kunċert li qed jittella mis-Soċjetà Filarmonika Marija Mater Grazzja u l-kollaborazzjoni tal-Kunsill Lokali. Il-mużika li se nisimgħu llejla hija dik marbuta mal-jimkibja ta' Ġimgħa Mqazza. Il-marċ funebru, għal kollox differenti fl-istil u fit-termini marċ tal-banda waqt il-festi Maltin, huwa marċ sinonimu mal-preċiżjonijiet ta' Ġimgħa Kbira li jsiru f'dawn iż-żminijiet f'pajjiżna. Tant li jista' jiġi meqjus bħala soundtrack naturali għal dawn l-attivitajiet hija arti, tradizzjoni u fidi. Illejla, il-Banda tal-Grazzja ser issemmalna numru ta' marċi funebri mir-repertorju tagħha. B'numru sabiħ minnhom miktubhom mill-mużiċisti ta' din is-soċjetà, flimkien ma' marċi oħra iżjed magħrufa u mxerda mal-Banet Maltin. L-iskop tal-lejla huwa li permezz tal-mużika tal-banda tagħna nidħlu fl-atmosfera ta' dawn il-jimkibja ta' Ġimgħa Kbira u nimmedita fuq il-misterju tal-fidi tagħna. Għalhekk ħanibda billi nintroduċi l-mużika kollha li se tindaq illejla mill-Banda tal-Grazzja li se tkun immexxija mis-surmas tagħha Maestro Kevin Mizzi. Fl-ewwel parti tal-kunċert tal-lejla se jisimgħu mużika b'rabta mas-soċjetà tagħna. L-ewwel kompożizzjoni hija ġdida u tas-surmas tagħna stess Maestro Kevin Mizzi b'isem tal-marċ ikun Lacrimarum Valle. It-tieni marċ huwa kompożizzjoni ġdida ta' Christopher Tanti, mużiċist u segretarju eżekuttiv tas-soċjetà, li semma dal-marċ li tiegħu it-tol tas-Salib. Imbagħad ser nisimgħu marċ ġdid tas-surmas onorarju tagħna Maestro Reishi Bedas. Dan il-marċ funebru jismu Il-Ġorno della Croce. U fl-aħħar ta' din is-taqsima ser nisimgħu marċ ta' Maestro Wayne Bartolo, ukoll soġġu ta' din is-soċjetà. Marċ li jismu In Memoriam Joseph Vassallo. It-tieni taqsima tal-kunċert se tkun magħmula minn marċi popolari madwar Malta kollha u li huma parti mir-repertorju ta' marċi funebri fl-arkivju tas-soċjetà. Nibdew din it-taqsima Mater Dolorosa ta' Maestro Vincenzo Ciappara, Lacrima sulla tomba di mia madre ta' Maestro Matteo Bella
il-marċ famuż Ċipresso ta' Maestro Angelo Melilli u nagħlqu bil-marċ tas-Sommasso Onorarju tas-Soċjetà il-Marġrija Dolorosa.
poeżija ta' George Borge. Barra mir-raħal, sewwa kif tħalli l-aħħar djar, lejn ix-xelluk mad-dawra issib ta' xejn ta' għar. Dan l-għar jgħidu mistana dejjem mudlaw. U kull min jgħaddi fejnu jiksaħ għal biċċarħan. Għax fih kien għamar bniedem li ħajtu ta' xitan, bniedem li jbeżżem wiċċu qatt mela daħkan. Bniedem li ħajtu għadda fil-ħama ta' dnubiet, bniedem li dejjem jidajju fuqu is-seba' saħtiet. Kull min kellu għax jgħaddi minn lejla fl-għar misfut, kien jgħattu wiċċu jiġri għax jibża li se jmut. Hekk baqgħet sejra dejjem il-ġrajja ta' dak l-għar, hekk baqgħu il-kol jitkexkxu n-nies il-kbar u żgħar. Ma darba waħda ħabta tal-ewwel gwerra żmien, ġrajja ferm kurjuża li llum se ngħidha jien. Isimha ftit x'kien ġara. Bħallum kien ir-Randan, in-nies issum titgħakkes u titlob tal-ħirqan. Tiftakar fil-passjoni meta Ġesu salbuh fuq l-olja tal-Kalvarju għax ftit kienu jmorruh. Tiftakar fit-tnubieta li għamlet tul is-snin u wkoll titlob għall-ħuta li msejkna mid-imbin. Kien sew il-ġimgħa fil-festa tad-Duluri meta n-nies tagħna telqet biex imħambitaturi. Lejn din l-om tas-sema li bisħieħ soffriet ma bina fil-passjoni minħabba fit-tnubiet. U n-nies imxiet bil-lajma f'proċessjoni twila wara l-vara tar-raħal, passi meqjusa u tqila. U talbet dik għal-lejla ma'una tad-dulur u ħasset diqa kbira li il-qalb qed tfur. U ftakar bit-tnejjida fuq dak il-midneb kbir ta' tarf ir-raħal waħdu tan-nuq dejjem il-sir. Imbagħad komplet il-mixja u bil il-ħin kien sar wara l-barka fil-Knisja in-nies telqet id-dar. Ma f'dak il-ħin sewwa mingħajr ma ntebaħ ħadd, ġab biċċa li fir-raħal ma kont tistenna qatt. Il-midneb mill-lar tiegħu ħares il fuq fis-skiet u lema ħdaw il-kwieker jixelu fis-smawiet. Mill-ewwel bħal qatt qabel qalbu ġa sidru bkiet u seħet ħajtu twila mogħdija fit-tnubiet. Imbagħad waħdu f'dalma niżel fuq il-kubteħ u stħajjel lill-Madonna mis-sema tħares leħ. U f'daqqa bla jaf x'qabdu ħareġ mill-għan fil-ħin u l-ħila lejn il-Knisja għand l-om tal-imniktin. U beda jaħseb f'qalbu tgħidilqgħu dik l-om li min jaf kemm drabi kasbara dak il-fom. Tgħid qatt jilħaq il-Knisja b'xi bieb tal-ġenb miftuħ minn fejn jidħol sa ġewwa ħajxerred dmuħ u dmuħ. Min jaf, tal-bniedem maġġel u kemm raħħa twila triq li tagħti ġewwa r-raħal ħajmur fejn u kien jixtieq. In-nies li kienet barra u għarfet dak min kien, l-om daħlet tiġri ġewwa u sakret il-bibien. U baqa' dejjem midneb sa wasal sew fil-qrib fuq it-tuntir tela ma x'ħassra kif isir. Il-Knisja ġa magħluqa xtaq jidħol iżda mnejn. Il-bib tan-nofs imsakkar tal-ġnub magħluqa tnejn. Waqaf. Imbagħad mar jara l-bib tas-sagristija ma sabu wkoll imsakkar u qalbu bkiet bil-ħtija. U ħaseb messu wasal ftit qabel dak il-ħin u kien isib il-Knisja bi bwieba miftuħin. Iżda x'kellu jagħmel? Fit-triq ma kienx hemm ruħ, ma rridx li jerġa' lura li jara jsib xi ftuħ. Fl-aħħar kien qatt qalbu ma mbagħad ħasibha ftit. Ikisser tieqa u jidħol u jiġri mbagħad li jrid. Hekk għamel, ħoss mill-inqas tela mal-ħajt bil-mod u resaq lejn it-tieqa u qalbu tittirtot. B'daqqa ta' pon f'aħħar il-ġiġa li kien hemm u idu sa ftit wara kienet titliet bid-demm. Iżda bla biża' niżel u daħal fil-korsija fejn kienet hemm il-vara ta' onna l-imbikija. Bidu bid-demm qatta biħosslu ġieħ tal-qsim, niżel malar biex lila l-ewwel darba jqin. U qgħad fis-skiet u d-dalma iġib bis-snin mogħdija fil-ħażen tal-milu u jaħseb hu kien il-ħtija. Il-dik l-om ħanina qalba bis-sejf minn fut u kien weġġa' qalba u kien dak il-misfut.
u talab l-akbar ħrara maħfra l-tamnu biet. Xtaq jibqa' jħobb l-bina imħabba fiha kien miet. U waħal frasu l-għada li jara l-kappellan u jqerħtietu kollha u jinsa l-xitan. Imbagħad għajneħ qalulu u ħassu wisqajjien u raqat fuq il-qija tal-art sew kif kien. Fil-għodu kmini bil-mod, in-nies bdiet tqum mill-irqad u taħseb biex toħroġ għall-quddies u magħha minn tal-ewwel kien qam il-kappellan. Ma x'in wasal pas-soltu jara s-sagristan. Iħares lejn it-tieqa biħġieġ kollu mkisser, ħaseb ħażin u f'daqqa ħażdonna rasu d-dur. X'inqala għid, x'inqala? Għajdi xi fisser dan? Xi ħadd seraq mill-Knisja jasra kappellan. Bla telf ta' żmien u baqal fetħu mis-sagristija u resqu lejn it-tieqa u fl-art jaraw id-dmija. Imbagħad marru fil-Knisja u rasqu lejn l-altar, jaraw it-tabernaklu mhux miksur, battal. U ħadu nifs bil-qawwi x'innaw ma tmess xejn. Imbagħad baqgħu jaħsbu wara x'ħaġa sar u għalfejn. U f'daqqa qata' kbira lemma is-sagristan li l-midneb fl-art fil-Knisja u mess lill-kappellan. Resqu bil-qajra jaraw it-tnejn flimkien u demmhom kesaħ fihom x'jingħarfu dak min kien. Ħasbuhom qed joħolmu sew taħt id-duluri il-midneb l-ebda ħajja fuq wiċċu ma kien juri. Iżda kellu l-bissima tal-ġenna fuq xifteh u demma ta' taħraq tleqsew taħt fajneh. Kemm staġeb din il-ġrajja miskin is-sagristan u bitferfirġa qalbu hekk qal il-kappellan. Din żgur xi grazza kbira li l-om tal-mitinbin tagħti waqt lieda qabel il-mewt tal-ħin. Mur isseftaħ beraħ tal-Knisja tal-bibien u itla doq it-niebel mingħajr ma titlef żmien. Ħalli kulħadd jinduna bil-ġrejta tal-lejl meta tal-midneb niedem ġimu taħt il-mulej. U n-nies kif daħlet ġewwa u l-midneb mejjed rat minn qalba qabżet dema u waqfet u ssummat. Għax qatt ma kien nistema li ġar biċċa bħal din sew fil-festa żgħiża tal-lum tal-imbiktin. U dik il-lejla meta mmuru l-funeral ħarġ ir-raħal kollu l-irġiel, in-nisa u t-tfal. U wara qabel raqdu lil midneb sieħ tal-buħ biex bħal imutu mewta tandiema kollha dmuħ.
Qabel ma nkomplu bl-aħħar żewġ marċi funebri, nixtieq nistieden il-Viċi President tas-Soċjetà tagħna biex iwassilna l-messaġġ tas-soċjetà għal din l-okkażjoni. Sinjuri Giulio. Nirringrazzjakom tal-li għal darbohra il-qajtu l-istedina tas-Soċjetà Filarmonika Marija Mater Grazja u attendejtu għat-tielet edizzjoni ta' dan il-kunċert marbut mal-jiem qaddisa tal-ġimgħa l-kbira u lejt il-kbir. Fin-nuqqas tal-President tas-Soċjetà qed nilqakom jien għal dan l-avveniment annwali li issa daħal sew fil-kalendarju mużikali tal-Banda tal-Grazzja. Għalkemm semmejt it-tielet edizzjoni tal-kunċert, fir-realtà di tradizzjoni mużikali fil-jiem tal-ġimgħa mqazza ilha ssir minn dis-soċjetà għal iżjed minn 100 sena u hekk kull ħsieb li jibqa' għaddej. Marbut ukoll ma' da żmien dis-soċjetà waqfet isem sabiħ għal Ħażabbar relatat mal-wirja tal-ġimgħa mqazza li ma' wirja se tkompli ssir hekk kif jitlesta l-ispazju ġdid li fih se jkunu qed isiru l-wirjiet. Ix-xogħol huwa kbir, però r-riżultati se jkunu ferm ikbar. L-istess kif qed naraw il-frott tal-bini ta' madwarna li mhux qed jiġi konkluż, li mhux biss qed jiġi konkluż, iżda wkoll qed jislesta mill-finishings u jibda jintuża għall-iskop tiegħu. Il-kunċert tal-lejla bħalma saru it-tnejn l-oħra ta' qablu qed jinħadem kompletament mis-soċjetà bl-apparat, id-dawl, il-mużika, il-mużiċisti u l-volontiera tagħna. Kollha jtuna l-impenn tagħhom biex il-prodott ikun ta' livell għoli li rajtu u smajtu. Minn hawn u ftit ġimgħa oħra, il-mużiċisti u l-volontiera tagħna se jkunu qed jibbenefikaw mill-użu ta' spazji u kmamar ġodda fl-ewwel sular li se jitlestew għad tkabbir tal-operat ta' dis-soċjetà fis-servizzi li diġà tagħti lill-komunità żabbarija. Ir-ringrazzjamenti tiegħi imorru lejn dawk kollha li b'impenn qed jaħdmu fil-proġetti maġġuri tas-soċjetà li dawk li jaħdmu bla waqfien għal ġbir tal-finanzi tas-soċjetà u dawk li bit-talenti mużikali tagħhom jiffurmaw parti minn dil-banda. Ma nistax ma nirringrazzjax ukoll lill-Kunsill Lokali ta' Ħażabbar għas-sapport kontinwu li nsibu minnu, inkluż biex jittellem din l-attività tal-lejla. Nixtieq nagħlaq dal-messaġġ bl-awgurju tiegħi għal Għid Ħieni lis-Sur Mast u l-bandisti tagħna, lis-soċi, membri tal-kumitati u lilkom mistednin tagħna li llum oġobkom tingħaqdu magħna. Fismi u fisem is-soċjetà nitlobkom twasslu dan l-awgurju lill-familji tagħkom. Grazzi. Nixtieq nistieden issa lis-Sur Ġibrit biex iwassal il-messaġġ tiegħu. Nirringrazzjakom l-għawkom għal dan il-moment għal dan iż-żmien qaddis li qegħdin ngħixu fih, hekk li anke dawn it-talenti li għandna kif smajna din il-mużika sabiħa li għandna kif smajna tkompli tgħinna biex nidħlu f'din l-atmosfera ġvera dil-ġimgħa tad-duluri, l-ġimgħa d-dieħla, l-ġimgħa maqazza. Hekk hija nkomplu ngħixuhom flimkien ħalli niċċelebraw l-akbar ġrajja tal-figli tagħna. Nistidinkom biex mhux biss nhar il-ġimgħa, imma anke l-ġimgħa d-dieħla nkunu flimkien mod speċjali għat-tridu tal-Għid. Hekk li wassalna biex anke bħala komunità, bħala parroċċa, bħala raħal nerġgħu nitwildu mill-ġdid ma' Mulej Ġesu, hekk għaliex lejl il-kbir dak huwa it-twelid tal-komunità, it-twelid tal-familja ta' Ġesu. Hekk Alla ġeddu il-wedid tal-mamudija tagħna ħalli l-figli tagħna, l-fiduċja tagħna tkompli tkun fuq Mulej Ġesu. Nawgurawkom il-qalb kien ma' sħabi s-saċerdoti ħalli tqaddis għid li mija wiġib il-ferħ ta' Kristu il-xorx il-lejla tajba l-kulħadd.
Grazzi lill viċi President tas-Soċjetà u lill-arċiplej tal-messaġġi tagħhom. L-aħħar żewġ marġi funebri li se nissemmanna l-banda l-lejla ma' fost l-iktar popolari u magħrufa f'Malta. Wieħed minnhom miktub mis-Sur Mass Onorarju stess ta' din il-Malta. Għalhekk Sinjuri, fl-waqt li nerġa' nirringrazzjakom tal-preżenza tagħkom, se nilqgħu nagħlqu dal-kunċert bil-marċi Cipresso u Via Dolorosa.